Maria Blanco, Sowa, Jorika Attart, Jake Paul, Malija u Emilia Zrinzo. Grazie tal edin maħna mil-Mota School of Music. Maħant kaj budel proġett tal-Erasmus, li parti minnat, appunto, ġitum għet għaw seħħet għaw maħta ġeħ. L-iskola tal-muzika kif qed tgħid inti qed nipparteċipaw f'dal-programm li jismu Unpacking Feelings. Unpacking Feelings. Unpacking Feelings. Jiġifieri biex qegħdin b'xi mod nagħtu ċans li l-istudenti jesprimu ruhom b'mod kreattiv anke post-COVID għax minn hemmhekk ħareġ dal-proġett. Jiġifieri kif ħassuhom l-istudenti meta ma setgħux joħorġu ħafna u x'kienu l-emozzjonijiet li għadhom minnhom u issa. Li qegħdin naqra iktar libertà li nerġgħu nibdew nesprimu nagħmlu interazzjoni ma' nies oħrajn u nkunu nistgħu nesprimu anke dak li għaddejna minnu. Allura unpacking il-feelings. Din għadha interessanti għaliex issemmew ħafna żgħażagħ f'dak il-perjodu illi forsi ħafna drabi f'affarijiet ta' din in-natura naħsbu fl-anzjani, naħsbu fiż-żgħar. Iż-żgħażagħ ishom xi ftit josmu għajlu jagħdu jifilħu għall-kollox. Iva, u fil-fatti il-proġett, għax il-proġett jgħid fuq ma' erba' pajjiżi. Ġi Malta qed nipparteċipaw flimkien ma' skejjel minn l-Ispanja, Ċipru u Wales. Ġi hemm skejjel u entitajiet kulturali qed jibżgħu l-proġett. Iżda bħala baseline assessment għamilna qisu interviews f'kull pajjiż fuq kif ħassawhom l-istudenti u l-familji tagħhom f'dal perjodu. U interessanti fil-fatti waħda mill-affarijiet li sibni hija li naħseb Malta konna fost l-aqwa f'dan ir-response. Jiġifieri kien hemm pajjiżi fejn vera batgħu l-istudenti anke minħabba. U fost l-aqwa jiġifieri l-impatt. L-impatt ma kienx daqshekk grand. Ċertu pajjiżi. Iva, u naħseb il-fatt li fl-iskejjel mill-ewwel bdejna bil-online lessons u investejna ftit mhux ħażin fl-iskejjel biex xorta baqa' dej tagħlim. Naħseb u ħafna li ma investu ħafna ħin biex jippruvaw xorta jibqgħu f'komunikazzjoni mal-istudenti. Naħsbu li dik se tatkellha impatt pożittiv fuq l-istudenti tagħna. Jew ikella fl-iskola tagħna, sewax fil-verità l-istudju kien fuq l-iskola tagħna. U l-allima tagħna mill-ewwel minn day one kienu qegħdin online u jikkomunikaw baqgħu jikkomunikaw. Ħalħu spunt fuq di għax nixtieq indaħħal ftit iż-żgħażagħ ukoll għax nixtieq nisma' minn għandhom ukoll kif għextu għad din ir-realtà li kif qed ngħidu aħna ħafna drabi iż-żgħażagħ isna nħossukom b'saħħitkom u tifilħu għal kollox. Kif għextu għal ir-realtà tal-COVID? Kienet li d-diffikultà l-iktar prinċipali għalikom? Sekk aħna s-soltu z-żgħażagħ nħorġu nintaqgħu ma' sħabna u mbagħad daq waħda li ma sax morru iktar l-iskola biex nintaqgħu magħhom jew anke kemm biex noħorġu niddiverżu kienet ta' xokk għax jiena mdorija nħobb niddiverta ħafna anyway. Allura li tara li daqshekk isek ma tistax tkompli online biss tista' tikkomunika magħhom kienet ta' xokk kbira tiegħi u vera dom. Naħseb dak il-fatt li jisna fil-idejjem barra isna tlifna l-libertà f'daqqa waħda. Il-fatt li kellna nilgħalqu mill-ewwel ġewwa kienet naħseb xokk kbira l kulħadd. Għax kollox daqgħa, ovvjament bil-fors. Saħna aħna xogħol imma li ngħidulkom intom moħħkom oħorġu moħħkom fit-tablet u l-laptop u l-mobile. Hawnhekk jidher fil-fatt batejtu għalik, mhux fil-fatt, mhux daqshekk faċli iżżomm ir-relazzjoni l-biberija din permezz tal-mezzi teknoloġiċi li għandna xejn. Tajjeb. Għallaj, importanti, għax aħna għakna id-dunkom, għanna maħna id-dunkom u għallukom minnek. Morru, ħorġu taqaw, morru, ekku, għagġveri. Imma interessanti li notajtu din il-trend u fil-fat. Ċarment, bħala mużiċisti u koll, bħala mużiċisti importanti ħafna li ndoqqu fl-imkien, nkunu fl-istess kamra, u anka bħala l-lim, għalli kultant, għajmi online għajmi xejna ħafna l-qoddim, da sentej, pero il-reazzjoni li kollok ma' l-istudenti dak il-ħin fil-kamra fil-klassi hija totalment differenti. Li kienet ħafna ħafna. Teknoloġiġi darba twassalna ma' sissadna l-bot milli jirnexxina. No, eżatt, eżatt, eżatt. Infatti l-għalliema konna kollha mxenqin li nerġgħu nibdew lezzjonijiet normali, speċjalment biex anke nagħmlu rehearsals ta' gruppi fejn jistgħu jdoqgħu flimkien fil-fatti hawnhekk. Kemm l-għalliema u kemm l-istudenti għax ħadd ma seta' jdoqgħu f'daqqa. Kienet xi ħaġa kbira l-ħin. Rajna proġetti ta' bands illi hija minn Malta u li ħolu. U interessanti wkoll, però
il-fil. Mux l-istess. Mux l-istess. Mux l-istess. Mandiġ dubju. Taj, parlu nħolok dan il-proġett. Iva, u aħna tħanna fil-bidu tal-verament, fil-bidu tal-Covid, kienet iġbiru kienu għadna jisna anka ħna bejnietna l-entitajiet ridna nifmu naqra kif għan nikkomunikaw. Minna il-travel. Ġifiri kienem ħafna affarijiet illi kienu ta' ostakli li kena nsibu soluzzjonijiet għalihom. Imma insomma, mbagħad f'April ta' sena l-oħra ta' dis-sena fil-verità, sifirna l-ewwel darba morna ċipru. Fej iltqajna l-entitajiet bejnietna biex niltaqgħu ma' xulxin. Fil-fatt jew hekk naħseb qegħdin l-ewwel darba ara illi l-allima u l-entitajiet qegħdin niltaqgħu flimkien biex niddiskutu kif x'inhu ma' the first steps l-ħin. Kien ħakkom il-frattax allura nikkomem ma' moment importanti. Din hija l-iskola xek fej. Eżatt din l-iskola kienet fil-welcoming as such li oruna traditional dances tagħhom ta' ċipru u fej ltqajna mill-istudenti. Unt għajna ma' teachers l-uħra u kol. U kienet esperienza memorabli ħafna ċipru u kol. U minn hemmhekk faqset qisu l-idea ta' x'ħan nagħmlu da' iktar b'dan il-proġett. U ftit ġimgħa wara ħadna l-istudenti u morna Spanja. Ġifieri il-proġett kienu jmur naqra fast forward. Qabel COVID press li ma stajniex insif u mbagħad kien il-żjarijiet kienu iktar qrib xulxin. Żgura x'issa m'għandek xi ċans li toqgħod. U għawek wasalna Spanja. Għawek Spanja. Ma erba volunteers, nejmenom edin għawek maħna, Emilia u Jake. Erba volunteers, insomma, handpicked. Għawek konna għanna l-għol ġurnata, so għu, bħta wasalna. Għawek edin għajdu l-għazna. Berkeley College of Music. Eżatt, ħara l-iskola, irranġajna fija żjara biex immorru tour, private tour ma' Berkeley. Berkeley hija skola kbira, il-main hub hija Boston, però għandhom l-European hub hija f'Spanja, f'Valencja. Morna xinna nagħmlu żjara hemmhekk u naħseb din iż-żjara kienet memorabbli immens. Għax dan huwa kolleġġ għall-mużika kontemporanja kolleġġ kbir, fil-fatt inkelli wkoll ix-xorti li mmur nistudja ftit hemmhekk ukoll. U kont vera kontenta li ħadna l-isenti tagħna f'din l-iskola. Se tgħallem kemm ġiet tagħmel tistudja kemm tistudja mbagħad l-esperjenza dejjem issa tissolidifika dak li taqgħod kollox daqqa mbagħad hux hekk jiġifieri. Naħseb ħaġa kbira li kien hemm kienet il-komunità hemmhekk dik l-iskola ħafna mużiċisti l-ħin kollu jdoqqu ma' xulxin li hawn Malta ma tantx ikollna ċans il-ħin kollu biex nagħmluha, imma hemmhekk kull student li tkellimna magħhom probabbli kienu qed idoqgħu dak il-ħin. Ġifieri wkoll irħaqna rajna ċerti tal-mumma u isu aħna wkoll tgħallimna minnu għax ngħidu aħna issa naslu hemmhekk. U anka huma kien hemm ħafna studenti minn kulturi differenti jgħid arhom isumkom Italjahom kien ħaġa vera sabiħa li aħna isna spiċċajna esperjenza wkoll magħhom. U għax ukoll xiftit jew wis COVID ħolqod din ukoll li tant kienet esperjenza li kulħadd pratikament kulħadd għadda minnha b'xi mod. Illi isu mbagħad il-sense of relief. Dak in-nifs id-dinja kważi kollha ħadet u f'daqqa, allura issu kulħadd qed jipprova fil mhux xi ħaġa li għexna Malta biss, jew forsi fl-Ewropa biss. Ma kulħadd għadda minnha, allura kulħadd kellu dik ix-xenqa li mbagħad jerġa' jilbaħ ma' nifsa. Naħseb anke intom bejnietkom l-istudenti ta' li ntaqgħu ma' pajjiżi differenti. Dik il-ħaġa li konna qegħdin irġajna kollha f'daqqa fl-aħħar isha anke l-fatt li ġist irnexxilna nkunu grupp nerġgħu indoqqu. Naħseb għal kulħadd kemm aħna u kemm minn ma setax ikun jetgħu issa. Doqgħu x'istrumenti tgħinli? Ej viva. X'iddoqgħu? Jiena ndoqq id-drums. Il-saxofon. U daw iżgħu s-drummer, ġifieri. Is-sabbat hemm ġifieri. Huma żewġ mużiċisti mill-band, ġifieri li għadna meta morna hemmhekk interessanti li bħala mużiċisti kienu l-istudenti mill-iskola tal-mużika biss li kienu mużiċisti, l-oħrajn kienu speċi ta' forsi jistudjaw disċiplini oħra tal-arti. Allum meta ġejna biex għamlu s-song, ek, they relied heavily for the students. Nas bieċajna kulħadd jgħin, kulħadd isaqsi s-namlu. Għamlu għadżetmu, ġibirin bati. Għamlu bieċa xol, vera konna gburin ħafna. Minna, l-studenti l-oħra kienu edin parti mill-kor, Jorika illi għallima tal-kant, fil-fatti ħadet il-rolu kol ta' solista fija, disso. U fil-fatti kif kwa għettajt għabel, vera inħossek, ħassajt ta'
leave the song, and that is sense of relief. Dik less pressione ta. Certa sense ta fer. Fija, maħx forse ti dun nisima wa naqra. Għax ġibnija. Issa kif niġilu, dan nisima nisima kazzetta. Nisima kalispera. Good afternoon. Good afternoon. Waqfa, għasina kif niġilu, dan nisima din il-muzika, un kompli diskussjoni. Spera, muxek. So, kem forsi da xiex xinu xie tema tal-muzika u kem kriptu għax konna għadna għadu f'kem ħin kriptu għad. Maximum naħseb ma kellni xafna ċajs. Happy, għad, fatti għad. Ja, abbit ħafna fal-muzika, muxek, t-salvera. Kienem zon, għapur, għapur, kienem zon. U li nek tiptu għa, intom it-nejn, fl-imkien mal. Mal zewċ muzikisti uħra li kellna maħna. U kienem l-studenti l-oħra li kienu maħna mill-Erasmus il-xek ta' Wales, ta' Cyprus u ta' Spanja stess. Li, kif ta' ma' kunem jessik ta' diffiċ li bista' ħafna. Tonqot il-kulħat u il-klim? Il-klim għom neħpa l-klassi kolla. Kulħat kħenna tema ċentrali, mbatt kħenna kulħat kħolli jikteb sentenza. U bximot. U bximot, li. Aħna l-mużiċisti, mbatt ta' Malta għadna kollox daqqa u kħenna. U da kollu f-sen s-satejt li. Plas li da' owa. U rekord jawa. Included f-dak s-satejt kien il-recording. Li kanna b-son il-record jawa ma t-tiċe. Le, bravi, bravi. U bat, eventualment, ġew Malta u xek. Dikina l-esperienza ta' Spanja. U issa f-Novembru, host jajna aħna fl-Iskola tal-Muzika. Fil-fatti kena delegazzjoni kbira, pjuttost kbira, kena mxie 50 persona li ġew Malta mill-erba, tlet pajjiżi oħra, ġifir
ثلاث تسكيل وثلاث انتطايات أوبرس اللي جو مالتا ونعفو اللي موميش موزيجيستي هالكمو ما باتونا كم ستا أو السودنت اللي كينو نعري كتير انكليني نعطي لي الموزيكا عشين أتاو إربطيهم في سكوة الموزيكا برو هنا اشتاقنا اللي ناتو اسبرينسا للكل حط بشي دو أوريجنا اللورا بكونċċett differenti jifax maħniċ ambizjusi xe. Meċifri daw, tfal, all right, kon għetni kater jaw għannis li mumiex muziċisti, pero ftit minnom kellom naqra zaħra esperienza ta' xi strumenti. U l-ideja li fi tlet tim imma workshops ġifri jisuf xi sitt siegħat, satajn, kulħadd flimkien ma nqasmu fi tliet gruppi u bdejna naraw film li kien jismu Rempuċu Rempuċu il-ġobun. Fuq stejjer ta' Trevers. U animazzjoni. Storja qasira, film qasir ta' 5 minuti. 4 minuti, 5 minuti. Animati ġifieri ta' dal-ġurdien iżgħar jmur naqra fuq avventura u jgħaddu minn ħafna emozzjonijiet differenti. U flimkien mal-animat tagħna li għamlu kienu qed jesprimu fuq l-istrumenti li tajnihom aħna u anke bil-vuċi kif jistgħu jesprimu emozzjonijiet u ħsejjer. It's different to the music. Of course, it's like an ironic thing. Exactly. We had three teams of workshops in Malta. We had a film called Teacher Zohra from the School of Music. And we workshop kull wieħed għalina, jina evvokajt fuq il-vuċi, peress li jina l-mata l-vuċi fl School of Music. Kenna l-Mr. Mawra Forru ġew ukoll fejn ifoka aktar fuq l-armonija. U kenna l-Mr. Joseph Camilleri fejn ifoka fuq il-ritmu. Fl-ewwel ġurnata l-iktar li fukajna kif tisprimi ruħek b'dawn bil-vuċi, bil-ritmu, bil-armonija. Fit-tieni ġurnata mbagħad urejnihom il-klips ħieh u għednilhom x'irdu nagħmlu. U mbagħad qasamnihom f'tliet gruppi differenti u għamlu qisu sija u nofs jaħdmu fuq parti differenti mill-klip. Jiġifieri kellhom minuta u nofs. Soundtrack tal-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 t
Mi ha detto il filmato allora assolutamente o performance jo Robert Samut Hall el Furiana mush chaita e ci vedi che nem Maduar ma no 35 za kenem mush khazin le stage انت la kenem mem ma kenchi at foot le stage before ko lo shot da dei da halfia fil o vera e ci ma kenchem host fi sala l'interess li zammo una shilo mi zammo l'udienza vera li ha naturalmente che fatta tu a segnalo as normalmente nis mat malai tin telefon tre le al 5 minuti kul hat attentissimo biex jisma, ġifiri da kif kienu għedin, anka bizbiz biex jidoq l-koll fl-imkien, ija challenge fija. U din għasabiet tal-universalità tal-mużika, u li għal-lingwa li xifti tjowesku ħat jifem, issa min jifem ħafna u min jifem ftit, ma xifti tjowesku ħat toħos li kħat drummer, per esempio. L-emozjoni dejjem tku. Ekku, dik għandek l-espressjoni. Għanna ħafna rritratti fil-fatti mill-workshop su Malta, u ma ta' kon għedin Malta, dawan jom naqra ma Malta, xma' sessjon, u xifti ġifiri. U issa proġett li jmiss? Issa jmiss namorru Wales, ġifiri il-konklużjoni tal-proġett, il-lead partners fil-fatti huma l-iskola ta' Wales, fej issa naraw x'għandhom x'joffru huma, però l-istudenti tagħna li ħanitilgħu aħna magħhom ħanagħtuhom l-opportunità li anke morru ir-Royal Welsh. Academy of Music. Kif għamilna l-vizit meta morna Spanja, Berkeley, di darba għamur il-Royal Welsh. Ma sa, Emilia, ma tantx għadha t-tbissem da għawa, għadha għadha fil-li kħadha t-tbissem. Għax, sa, jgħu konser ħatti għor, sa, għu għaxe? Uxe? Ekku, ma jgħu ġifiri għafur si ċempu. Jgħu ċempu għu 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 Emilia u Jake, fil-fatti ġo jajnuna ħafna meta kon qegħdin il-host jew Malta, Jake anke għamel ħafna għajnuna anke magħna jieħu ritratti u l-videos li kon qed nagħmlu Emilia marret tgħinhom jidderieġu naqra x'qed jagħmlu. Ġifieri vera sabiħ li studenti jagħtu lura u x'hekk il-grupp ta' studenti. L-involviment huwa sħiħ mhux sempliċement tal-parti li
Insomma, che è un'esperienza interessante, ti dirò, ti fatto piacere, ti vedi vedere che è positiva, hafna, o che fai hai tu fuata o colle, le leggi a un certo periodo con la tesorit, pshimot, in nerdo da che nifsil geo, o hai tama, le leggi a buon normalità, se ti tu es etnaslu, ma taglia per il musica che è quasi tema, le già con la film che non è quello. Now, Gralcom Hafna, Kolkom, she updated to call for gift for Ruels Metasayrin and Tom? Fmartsu. Fmartsu, but I'll come to eat in summer. But Tamau and Tom, if Tam the Bish for see Tom, to the level call. Grazie, Hafna, now Gralcom Hafna, who is still come cool jeet, special meant for the whole side, carry that, I come call, Tamau's just.